Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-Għana Tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' Ġorġ Mifsud-Chircop. Insemmilkom. Illum ħsibna li nagħmlu programm bl-għana la Bormliża u kemm il-darba tkellimna ma' Mikiel Cumbo l-Iżgej, illum ħanatuh il-ħin kollu ħalli jkun jista' jgħanni la Bormliża u biex nisħu ħafna fuq il-leħen tiegħu ħajkollu biss Ġużeppi Spagnol, iż-Żejtuni akkompanjah u ħajgħanilna l-għanjiet kif jafu l-għanjiet li hemm minnhom li huma tradizzjonali u hemm oħrajn li huwa qiegħed iħallat l-improvviżazzjoni tiegħu. Inħalli fidejn Ġużeppi Spagnol tinsewx kitarra waħda u Mikiel Cumbo l-Iżgej.
Well,
Dak kien Mikiel Cumbo l-Iżgej li għannilna madwar 8 għanjiet għanna la Bormliża u jakkompanja fuq il-kitarra kien hemm Ġużeppi Spagnol iż-Żejtuni. Tajjeb, mela hemmhekk issa Zepp inti daqgħidlu bil-kitarra. X'kien l-iskop li jinġajetta ma aħjar tgħidha inti? Kitarra waħda seta' ikompli miegħek, Mikiel? Seta' għax hemm il-programm u ma naħseb li hemm xejn ħażin għax Mikiel janni fil-għoli u jaqbad u bħala għannej la Bormliża kien Mikiel jgħad fil-qaċċutew. Issa, Mikiel, inti dawlanijiet, ħanfakrik waħda minnu mara, waħda minnhom qed nakkordajna l-kitarri. Tiftakar kif qed? Xi għanija nistgħu nibdew. Sewwa. Mbagħad kif spiċċajta? Kif spiċċajta mbagħad? Il-gadanza għatlu l-kordajna l-kitarri xi għanija nistgħu nibdew. Għamlu l-kwiet u għamlu s-silenzju biex kollox jomur sew. Issa, dina jina għatma smajta minn għandek, dik avventajta issa naħseb. Dik kienu jgħidu fl-antik. Kienu jgħidu fl-antik ukoll. Ma jgħidu fl-antik kemm ilu dan? U dik ilu naħseb 30 sena. L-ismajta kienu jgħidu, duk jgħidu. Dawk kienu jgħidu. Babba jintiret l-għana fil-għoli. Dawk kienu jgħidu l-wieħed tas-żebbuċ mill-belt. Darba jgħidu l tas-żebbuċ. Ma tafx jismu. Ma nafx jismu għax dun qed ngħidlek kont żgħir smajtu jgħannija. U dik l-għanija li għannejtlek l-oħra kien jgħannija karmu tal-ħaxix. Ġimmi l-oħra. L-oħra li għannejtlek. U inti duqina għanni? Le, zokkor rabjek kafe iswed, zokkor ħalu kafe mor. Fid-dinja kulħadd ċisħalib għandu da tiegħu irid iċorr. Sewa. Kienu jgħidu għal-antika wkoll dik. Sewa. Dik hija għanja kienu waħna tal-banju, ma tinti dawwarta għamilta hekk. Għamilta fil-għoli. Minn daw koll inti ma vintajċi allura? Ma vintajċi waħda minnhom. Dik li qalbek xorta waħda b'sigarella marbutin. Però inti għandek tal-vapur. Li Ġorġ li jiena jiskantuni għax dulana jibes. Tanni minn sidrek biex tagħmel kużi lejt li t-kwarti. Kemm għamel ma għamilx lejt li kwarti. Kważi 38 minuta. Ġifieri nefs ta' xejn. La nefs sewx. Qed tifhem. Ma baga nifs għandek il-leħen, u? Għandu l-ksew. Mela, zo. Taqqat l-għanja kif tibdiet t-tispiċu għak t-istajki u ma t-ix tħarbate. Xieġi fi ma tħarbatix? Kif tibdiet t-tamela sabiħa kif t-ispiċu. Jgħadda kif għandet mur, la jizdilla, la jnaqsilla, la jgħataxa fil-qasir, la jtawala. Għattifem. Minti għandek? Mbat kikun hemm xi naqala u li si għam minna għetjaw, anki minna għetjaw. Għattifem dan affarijiet. Minti għandek il-versu x'veru. Repetejtu, u ma fl-axħar għamet il-kadenza. Ġili għannu xi waħda mija jekk ġili kontant ma sarf kif jgħidu fl-axħar ma jagħmlux bħal tiegħi jiġibu eżempju. Jiġifieri jivvintaw huma. Jivvintaw huma, tifhem li ġili vintajt waħda jiena biex komplu. Ġili kemm il-darba mort ġaħwina tnani għalli ħanani għanja mija kun hemm xi ħadd. Sewa. Tkun għanja bil-waħda jgħid. Nofs jgħid wieħed u nofs jgħid ieħor. Bil-waħda ġifieri jagħmel nofsa, u mhux jagħmel sħiħa. Sewa. U jitraw minn xi ħadd Mikiel biex janni. Jipprovaw jagħmlu xi waħda kultant mija nurtaħetlek ġili murana xi għanja, imma mbagħad jisom ma jkomplux xejn. Ngħidulhom għannu jien. Għaxħannu kanke t-dajja għalik t-titil xaħat. Għalix għasim ma jkomplux imma. Madonna ma baqħat minn janni wahda fil-għoli, t-skanta. Ma diffikulta, xie jibsa iktar mill-li naħseb ma jgħux kważi. Solana jem xħodaj fuq t-ebbi li għetebim li jirru spiritu prontu fuq xifat. Ma tax idin ifiċċatu l-għana fil-għoli, il-ftit. Sawa. Jena Mikiel nirringrazzjak u nittama li u dim konna xie darba oħra meta nġew niltaqgħu flimkien u nisimgħu ftit għanjiet oħra minn tiegħek. Grazzi wkoll Zepp tal-li
tajtinna l-kitarra Ringrazzjak. u l-istess ħaġa nittamaw li niltaqgħu kollegi darbohra. Nirringrazzjakom. Smajtu Tisqifa għall-Għana Tagħna. Intervisti mal-għannejja u d-daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' Ġorġ Mifsud-Chircop.